Fl-aħħar jiem il-producers u djar ta' produzzjoni li jingħataw programm fl-iskeda tal-PBS irċevew ordni mingħand id-diriġenti tal-PBS biex jimponu huma min għandu jmur jitkellem f'isem min fil-programmi ta' diskussjoni u ġrajjiet kurrenti fuq ix-Xandir tal-Istat. F'Konferenza tal-ahbarijiet il-Partit Laburista qal li mhuwiex se jirrestrinġi lill-producer milli jikkuntattja lid-deputati u rappreżentanti tiegħu. Madankollu jirriserva dritt li jara hu lil min jirrappreżentah fuq materji ta' politika. Il-Partit Laburista qed iqis din id-direttiva bħala waħda stramba. Dan għaliex fil-passat dejjem kien hemm komunikazzjoni bejn il-producers u l-Uffiċċju Komunikazzjoni tal-Partit Laburista dwar min għandu jirrappreżenta lil partit f'dawn it-tip ta' programmi. Iżda issa minkejja li din mhix deċiżjoni tal-Awtorità tax-Xandir, il-PBS xorta qed jibqa' jwebbes rasu u ma jridx ibiddel id-deċiżjoni. Deħlin fi żmien delikat ħafna għall politika Maltija u d-deċiżjoni li ħadu dawn in-nies għalina tfisser ħaġa waħda biss. Qegħdin jippruvaw jimblukkaw lil Partit Laburista milli jmur fuq il-mezzi tax-Xandir Nazzjonali, jieħu sem fid-dibattitu u bil-kelliema tiegħu jerbaħ l-argumenti. Gino Cauchi flimkien ma' Toni Abela qalu illi fid-dawl ta' deċiżjonijiet li ttieħdu mill-Awtorità tax-Xandir fil-konfront tal-Kamra tal-Ahbarijiet tal-PBS u anke ta' programmi ta' ġrajjiet kurrenti, il-Partit Laburista m'għandux fiduċja fit-tmexxija tal-PBS. Toni Abela qal li l-Partit Laburista se jkun qed jieħu sem fil-programmi kollha li jkun mistieden għalihom fuq il-PBS. Aħna nindunaw li dinha fil-fema tagħna hija kontroversja nutli, tant li għalina hija sajta fil-bnazzi. Aħna ma nistgħux naċċettaw li nerħu idejna ruħna f'idejn xi ħadd li fil-fema tagħna ma jirriflettix imparzjalità. Il-Partit Laburista jgħid li l-politika tiegħu mhux ser jibdilha u għalhekk il-PBS bħala Xandir tal-Istat għandu jaċċetta l-pożizzjoni tal-Partit Laburista li f'dawn iċ-ċirkostanzi qed jirriserva dritt li jieħu l-passi neċessarji biex jissalvagwardja l-interessi tiegħu.